Fl-2022 Kimberly Kalleja saret omm. Dan il-mument minkejja li kien wieħed ta' ferħ ġab miegħu wkoll sfidi kbar. Ta' 7 xhur tqala kien ngħatat l-aħbar li kellha kanċer fida. Kien ngħatat parir sabiex tibda trattament minnu fih, iżda dan kien se jfisser li trid twellet it-tarbija tagħha qabel iż-żmien u għalhekk għażlet li tistenna minkejja tbatija li kienet għaddejja minnha. Kont muġuha ħafna f'idejja. Aktar kemm dew jgħaddu ġimgħat, aktar beda jiggrava l-uġieħ u aktar bdejt nara jdejja qed tintefaħ. Għalli issa aħna rridu nweldu kemm jista' jkun il-bejbi malajr, jiena ma rridx li nwellida dak ix-xhur żgħir għadu għax jaf di tkun għadha ma żviluppat sew. Jiena rrid nirriskja jien milli l-bejbi tiegħi għal ħares qatt jiġi xi ħaġa hi. Preferejt jiena. Għamilt ċar bluġieħ flaxija, nibki u xorta sapportejt. L-ewwel kliem li kienu f'moħħi jien hekk mhux ħanfiq, x'ħajsir mit-tifla ovvjament, u hekk mhux ħanrabbi t-tifla. Fi frar Kim weldet lill-binta u minn hemm bdiet il-kura li anke ħaditha barra minn Malta. Wara triq twila kif wassal l-aħħar jum, Kim reġgħet ħasset xi ħaġa mhux fosta u nstab li se jerġa' jkollha bżonn il-kura għax it-tumur kien mexa. Wara li temmet it-trattament tat-tieni darba, Kim kellha wkoll taffaċċja t-tielet battalja. Ma t-tielet darba qed jisni ġġilet l-ewwel darba. Qed lesta ġġiet it-tieni u t-tielet ukoll. Hemm anke li kelli t-tifla wkoll b'saħħitha. Jisni tatni l-kuraġġ li għandi minn niġġieled fil-verità. U issa sirtom jisni aktar u aktar ma nantx nifoka fuqi. L-importanti li fiet. Imma jisni aktar li ma milx ma tifla żgħira nagħmlu s-seda. Interventi li għaddit minnhom kemm ikkawżawla diżabilità f'idejha iżda xorta tagħmel minn kollox biex tkompli tagħmel li kienet tagħmel qabel. Tajt li d-deċiżjoni li ħadet l-ewwel darba ma jiddispjaċix u tittama li l-kuraġġ tagħha tgħaddih lil oħrajn li għaddejjin minn esperjenzi simili. Qed nittama ovvjament li nikber mat-tifla. Nipprova nsib xogħol ħalli jekk jew bekk inkun nistanka irrabbija sew aktar. U nixtieq ngħid il-minu vera fil-bżonn bħali, fil-verità.